L-immodernizzar, it-tisħiħ fit-taħriġ u riorganizzazzjoni amministrattiva interna se jkunu l-enfasi li madwara se tinbena l-istrateġija l-ġdida tal-Korp tal-Pulizija. Hekk stqar il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela waqt żjara li nhar it-tlieta għamel fl-Asta tal-Pulizija taż-Żejtun. Asta li tagħmel parti mill-ikbar distrett fih dan il-korp. Iż-żjarat li se jsiru fit-73 asta tal-Pulizija mifruxa f'Malta, Għawdex u anke Kemuna huma biss parti żgħira mill-proċess ta' konsultazzjoni. Dan għax it-triq għall-istrateġija se tinkludi wkoll persuni barra l-korp. Tiġu diskussi ma' kull membru tal-Korp tal-Pulizija. Jena l-impenn li ħadd huwa li ndur kull assa f'Malta u Għawdex u nintaqa' ma' kull sezzjoni fil-Korp tal-Pulizija biex nisma' mingħand il-Pulizija nfushom, jiġifieri mill-kunti stabbli sal-Kummissarju. U allura f'dan il-proċess ħakun involut kulħadd, se ninvolvu anke persuni li huma barra mill-Korp tal-Pulizija li huwa importanti li jkollna anki veduti oħrajn. Il-Ministru Carmelo Abela huwa mħeġġeġ bir-rispons li diġà rċieva mill-membri tal-Korp. Element minnhom huwa l-element tat-taħriġ li qed joħroġ b'saħħtu ħafna li importanti li jkollhom it-taħriġ u barra minn hekk li jkollhom għodda li jistgħu jaħdmu bihom. Mhux biss għodda fejn jitlu riżorsi umani li f'ċertu postijiet kważi kull imkien qed nisma' dan il-kumment li huma nieqsa, però importanti wkoll li nżidu anki riżorsi mhux biss umani ma anki riżorsi oħrajn li nagħtu għodda ġdida li l-Korp tal-Pulizija jaħdem fuqha. Carmelo Abela stqar li sal-aħħar ta' din is-sena pajjiżna se jkollu f'idejh strateġija kompleta, għalkemm partijiet minnha jistgħu jibdew ikunu implementati minn qabel. Il-ħsieb tagħna huwa li sal-aħħar ta' din is-sena nkunu ppubblikajna din l-istrateġija, però mhux se nifqu nistennew li nippubblikaw l-istrateġija imma jekk naraw li hemm bżonn li nagħmlu tibdil, pereżempju fejn jidħol il-qasam tat-taħriġ, li nagħmlu tibdil anke qabel dan se nagħmluh għax fl-aħħar mill-aħħar it-taħriġ hija xi ħaġa li kulħadd jaqbel fuqha huwa importanti li nsaħħuha.